L-għażiela, simbolu Marjan magħmul blaġina li żgur issiba f'ħafna djar u sinonima mal-lokal taż-Żebbuġ Għawdex biex il-Madonna tipproteġi lil familji mis-sajjetti spiċċat f'nofs kontroversja fl-aħħar jiem wara li artist żagħżugħ Għawdxi iddiżinja ġojellerija fuq din it-tradizzjoni reliġjuża. Minn meta l-artist Għawdxi Daniel Formosa nida u pubblika filmati dwar il-kollezzjoni għażila, l-Arċipriet taż-Żebbuġ Father John Sultana minnu fih ħareġ sqarrija ħarxa kontra din l-inizjattiva. Is-saċerdot argumenta kif il-kollezzjoni ta' Formosa kienet teħtieġ l-awtorizzazzjoni mill-parroċċa li jmexxiju biex juża dan is-simbolu, xi ħaġa li l-artist ma ħass li kellu jagħmel. Father Sultana għal kif il-mod profan xejn xieraq u dinjetus bi skop purament kummerċjali li bih ġiet esposta l-għażiela weġġa' s-sentimenti tiegħu personali u tal-poplu taż-Żebbuġ li għandhom għal qalbhom dan il-patrimonju tar-raħal u qal li se jieħu azzjoni b'responsabbiltà. F'kummenti ieħor fuq il-midja soċjali llum, l-istess Arċipriet reġa' kkundanna dak li sejħa abbuż kontinwu mill-artist u disprezz lejn l-għażiela. One News ħar reazzjoni tal-artist involut Daniel Formosa li spjega kif l-uniku ħsieb li kellu żgur ma kienx li jżebblaħ id-disin jew it-twemmin dwaru, iżda li jżomm b'mod ħaj dak li bnew l-antenati tagħna. Jiena ma kont qed nagħmel xi ħażin, anzi, jiena x-xewqa tiegħi li affarijiet bħal dawn tradizzjonali jibqgħu ħejjin. Jiena mhux għal flus ġifieri laqgħa xejn. Jiena affarijiet bħal dawn li n-nies ma jafuhomx jibqgħu affarijiet hekk ħejjin. L-artist qal kif legalment m'għamel xejn ħażin għax sal-ġurnata tal-lum ma kien hemm l-ebda copyright fuq l-għażiela, iżda saħaq kif is-saċerdot qed ikompli jinsisti li jieħu xi forma ta' azzjoni. Formosa qalilna li qabel ma nieda din il-kollezzjoni iltaqgħu wkoll mal-qassis u sa dakinhar ma kien hemm l-ebda oġġezzjoni min-naħa tiegħu. Hawn offra wkoll li mill-flus li jiġbor jagħti donazzjoni lill-parroċċa li ma offerta jirriżultanna li ġiet miċħuda. Kienu anke bosta reazzjonijiet mir-residenti taż-Żebbuġ u Għawdxin oħrajn li qablu mal-Arċipriet, fil-waqt li oħrajn qalu kif l-artist m'għamel xejn ħażin.